Il-Gvern ikkonferma li kif imwiegħed fil-manifest int Malta mhux se jkun hemm l-ebda żieda l-affletà tal-irtirar u lanqas fir-rata tal-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali. Wara li ntemmet konsultazzjoni pubblika dwar ir-rapport strateġiku tal-pensjonijiet tal-2025, il-Ministru għall-Politika Soċjali u l-Familja Michael Falzon qal li l-Gvern se jkompli jsaħħaħ il-pensjonijiet permezz ta' diversi miżuri li se jitwettqu f'din il-leġislatura ġdida. Fost dawn hemm żieda ta' 50 euro fil-ġimgħa mqasma fuq il-5 snin ġejjin, titjib fil-pensjoni tar-romol biex tkun ekwivalenti għal dik li kienu jirċivu l-konjugi kieku baqgħu ħajjin, kif ukoll bonus ta' doli tal-ħajja gwari għal kulħadd mis-sena d-dieħla. Falzon semma wkoll iż-żieda fit-dħul pensjonabbli massimu li se jiġi uniformi għal kulħadd sar 2028, irrispettivament minn meta twieled il-benefiċjarju. Spjega li dawn il-miżuri huma parti minn pjanusa ta' appoġġ li mhux biss se jgawdu minnu l-pensjonanti u l-anzjani, iżda wkoll il-familji, it-tfal, il-persuni b'diżabilità u gruppi vulnerabbli oħrajn. Dwar il-konsultazzjoni pubblika l-Ministru qal li waslu 14 sottomissjoni minn għaqdiet, kumpaniji privati u individwi. Tali rakkomandazzjonijiet li ma jinkludux żieda fl-età tal-irtirarju u fil-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali ġew eżaminati mill-Grupp Strateġiku tal-Pensjonijiet u bħalissa tifassal il-pariri finali lill-Gvern. Il-Ministru temm jgħid li dawn il-miżuri huma possibbli grazzi għal qagħda ekonomika u finanzjarja b'saħħitha tal-pajjiż. Bl-aħħar rapport strateġiku juri titjib kemm fl-adegwatezza kif ukoll fis-sostenibilità tas-sistema tal-pensjonijiet f'pajjiżna.